L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. 14 l-avukat u żewġ prokuraturi legali ingħataw warrant mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard wara li wrew il-kompetenza tagħhom li jeżerċitaw il-professjoni legali. Waqt din iċ-ċerimonja il-Ministru Attard awgura lill-avukati l-ġodda waqt li saħaq li għandhom jieħdu xogħolhom bis-serjetà u b'rispett lejn il-Kostituzzjoni, il-liġijiet u r-regolamenti kollha ta' pajjiżna. Huwa dejjem ta' sodisfazzjoni li tippreżenta l-warrants lill-avukati u l-prokuraturi legali għaliex dak ikun ifisser li s-settur tal-ġustizzja qed ikompli jissaħħaħ b'aktar professjonisti. Settur illi qed ikompli wkoll ikun suġġett tal varji riformi u bidliet li għandhom iwasslu għal ġustizzja aktar effiċjenti imma wkoll ġustizzja effettiva. Il-Ministru Jonathan Attard irringrazzja wkoll il-Ġudikatura u l-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali u lil dawk kollha involuti fil-proċess tal-warrant.